Il-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata verament mess il-qiegħ. Din hija d-dikjarazzjoni li għamel it-tlieta filgħodu is-Sindku Nazzjonalista ta' Ħallija Ian Castaldi Paris waqt il-Breakfast News fuq One. Naħseb il-PN bħalissa verament qed jilħaq ir-rock bottom moments tiegħu u huwa żmien li issa anka minnu inkarigat hemm ġew li jieħu ħsieb l-amministrazzjoni verament jara f'dawn il-mumenti diffiċli għall-partit, jara x'wassal għal dawn il-momenti u l-unika soluzzjoni tkun li inti tiftaħ il-bibien għal kulħadd u tkun dak il-partit li lesti tagħmel bidla. L-ex-president tal-kulleġġ tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u kandidat tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali jgħid li internament il-Partit Nazzjonalista kien jaf li kienet ġejja telfa elettorali. Jisħaq li dan kollu ġara minħabba l-arroganza ta' dawk li qegħdin imexxu il-Partit Nazzjonalista. Jgħid li anke nies imlaħqin f'Kastilja kienu jinjoraw l-ilmenti tan-nies. Qabel l-elezzjoni kien hemm u anke nista' kważi nuri kopji tagħhom kien hemm emails fejn aħna ridna nindirizzaw ċerta affarijiet. Kien hemm emails fejn saħansitra kont nikkwota wkoll uffiċjali għolin minn Kastilja li ħanitilfu 300, 400, 500 vot. U jiena ma jkollix l-ebda feedback. Jiġifieri dik hija xi ħaġa tal-biża'. Is-Sindku Nazzjonalista jgħid ukoll li l-Partit Nazzjonalista huwa maħkum mill-klikek. Bħalissa l-PN ma jistax jaffordja li jkollu klikek maqsumin bejn min qed jissapportja kandidat u min qed jissapportja kandidat ieħor. Sfortunatament fil-passat kien hemm mumenti hekk. Jitkellem ukoll dwar il-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Fost dawk li iddikjaraw li se jikkontestaw hemm l-eks Ministru Francis Zamid Demek li kontesta għall-ewwel darba l-elezzjoni ġenerali tal-1981 u ġie elett għall-ewwel darba fil-Parlament fl-1987. Iżda Castaldi Paris jgħid li n-nies bħal dawn m'għandhomx jikkontestaw il-kariga ta' kap. U jekk jista' jkun wiċċ li ma kienx involut fil-politika tal-PN fil-passat. Naħseb dak ikun żball kbir. Dwar is-sitwazzjoni finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista, s-Sindku Nazzjonalista ta' Ħallija jgħid li dan huwa tort tal-mismanagement. Jiena naħseb fejn tidħol responsabilità, naħseb żgur jeżisti l-każ ta' management jew mismanagement. Jiġifieri sitwazzjoni finanzjarja gravi bħal din ma stibix fuq hekk mullu malada. Mingħajr ma jsemmi isem Zaren Vassallo, s-Sindku Nazzjonalista jgħid li ħadd ma jagħti eluf ta' euro lill-Partit Nazzjonalista għal xejn. Ftit tal-ġimgħat ilu ġie żvelati li Zaren Vassallo wieħed mill-benefatturi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista u li fl-aħħar snin ingħata bosta kuntratti tal-Gvern ta' donazzjoni b'self ta' 250,000 euro lill-Partit Nazzjonalista. Illum ħadd ma jtik ħafna eluf ta' xejn. Anka jekk inti forsi qed tagħmilha b'mod li qed turi ma tippretendi xejn, però jekk inti jkollok tara daqsxejn traċċi l-jigsaw puzzles, tibda tinduna li bniedem kien jagħtik għax hu kien jirċevi xi ħaġa lura.